ġbartna fl-imkien mulej, kelmtek imqazza, qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin tmulej, hemm intejx fil-nur. Bikri tendew mulej, qalbna ferħana, għax intaqatna l-kol u fdejtna b'ġismek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammarin tmulej, hemm intejx fil-nur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Karmela u Koronatu Grima. U nilqgħu magħna llum għal dejn l-Ewkaristija l-istaff tal-Florjana Home. Ġew hawnhekk hekk pellegrinaġġ u nofru it-talb tagħna għalihom tajjeb tkunu tafu eżies li hawnhekk kuljum f'kull qudiesa nitolbu mhux biss għall-morda imma għal dawk li jduru bihom. Għax il-marit irrid min idur bih, irrid min jurih l-imħabba, il-kura. U għalhekk fil-waqt li nilqgħukom hawnhekk fostna fi ħdan Marija, nixtieq ukoll nirringrazzjawkom tad-dedikazzjoni tagħkom. Ftakru li dan mhuwiex sempliċement xogħol, imma hija vokazzjoni li l-mulej sejħilkom għalija. U ta' dan nirringrazzjawkom inkomplu nwedukom it-talb tagħna. Ejjew għalhekk ħut inħossuna lkoll familja waħda, il-mistiedna tal-mulej. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek bżogħżija imġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-folla tal-Filippin għamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li sawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tefawhom il-ħabs u taw ordni lill-assisa biex iħarsuhom tajjeb. Kif irċieva ordni bħal din, l-assis tefaħħom il-ħabs, il-ġewwanet, u qafilhom saqajhom biċ-ċieb tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu u jfaħru l-Alla bin-nijiet u l-ħabsin semgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot kbir li jissisin tal-ħabs teżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ
u nħall l-irbit ta' kulħadd. Kif l-assist tembaħ u ra il-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bideħ. Għastħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajad bleħenoli u qallu: tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna il-koll hawn. L-assis talab id-dawl, daħal jiġri u imried bil-biża' inxteħed f'riġlen Pawlu u Sila. Imbagħad ħariġhom barra u qalilhom: Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalva? Huma weġbuh: emmem fil-mulej Ġesu u s-salva int u bil-familja tiegħek. U ħabbrulu il-kelma tal-mulej lilu u l-dak kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assis ħadhom miegħu, ħaslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien ta'ammetu u niesu kollha. Imbagħad tellaħħhom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u ferraħ man-nies kollha ta' daru talli emnu falla. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Inrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha, għaliex inti smajt kliem fommi. Quddiem l-arlat irrid nannilek, biċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek, ngħidu flimkien: Alleluja. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedelta tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, għattartli il-qawwa f'ruħi, ngħidu flimkien: Il-lemenitija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emejl idejk, ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nqumu bil-wifqa: Alleluja, Alleluja. Nibatilkom l-ispirtu tal-verità, jgħid il-mulej, u wassalkom għal-verità kollha. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Issa sejjer għand dak li batni, u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer, imma xettilkom dan qalbkom imtliet bin-niket. Ma dana kollu ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li jiena mmur, għaliex jekk ma mmux id-difensur ma jiġix għandkom, imma jekk immur nibatulkom. U meta huwa jiġi, juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub fil-li huma ma jemnux fija, il-ġustizzja fil-li jiena sejjer għand il-missier u intom mintomx se tarawni iżjed, il-ġudizzju fil-li l-prinċep tad-dinja huwa ġa ikkundannat. Il-kelma tal-mulej. Sejjer immur u qalbkom titnikket, imma jaqbel immur biex nibatilkom id-difensur. Dawn huma biex ngħidu hekk jagħmlu parti mill-ħajja tagħna. Fil-ħajja tagħna kollha kemm aħna, partikolarment meta nħabtu wiċċna mal-mart, mad-batija, mal-problemi tal-ħajja, għax dik hija l-ħajja, nitniktu, nitħawdu. Ħafna drabi anke f'mumenti jibsejn forsi toħroġ minn fomna: Imma mulej, inti fejn int? Għax ħallejtni.
Santa Teresa kienet tħobb tuża din iġbija u tgħidlek. F'mumenti bħal dawn anke jistess fit-talb tagħha għaddit snin sħaħ anke Madre Teresa ta' Kalkutta, għaddew snin sħaħ dik li sejħula n-nixfa spiritwali, titlob u ma tħoss xejn. Santa Teresa kienet tħobb tgħid, mhux il-mulej ħallieni, imma qed jistaħba biex jien infittxu aktar. Jawazzi aktar mill-li qed jistaħba kienet tħobb tuża l-kelma ta' tfal. Qed jilab hide and seek, qed jilab noli biex jien immur infittxu. U għalhekk din hija l-ewwel kelma li nixtieq ngħidlek li l-kelma l-Vanġelu huwa aħbar tajba, din hija l-aħbar it-tajba dalgħodu għalija u għalikom. Ikunu x'ikunu il-mumenti li magħhom jiena mħabba twiċċi, il-mulej mhux se jitlaqni. Il-mulej qiegħed hemm anke jekk forsi ma naraħx, ma nħossux. It-tieni punt, jaqblilkom li jien nibatilkom id-difensur. Min għalija l-bieraħ semmejta wkoll imma nerġa' nirrepetija. Din il-kelma d-difensur li jitkellem mill-Ispirtu Santu, Ġesu interessanti, l-Ispirtu Santu jsejjaħlu id-difensur. Għax din Ġesu jieħu din il-kelma minn drawwa li kienet fi żmienu. Fi żmienu qrib il-bieb tal-belt, f'wieħed mill-bibien, kien ikun hemm miġburin in-nies anzjani jew aħjar aktar milli anzjani imma n-nies ta' ċertu esperjenza tal-ħajja. Hawnhekk l-anzjan maħniex nifhmu sempliċement dak li għandu ħafna żmien, imma anzjan fil-maturità tiegħu. U n-nies kienu jmorru ħdejn dawn il-gruppi ta' nies u jaqsmu magħhom il-weġat tagħhom jew il-problemi li jiltaqgħu magħhom mhux biss ta' mart imma anke problemi dwar il-ħajja. U dawn kienu jagħtuhom il-pariri, imexxuhom. U l-mulej Ġesu dak li qed jgħidilna. Qed jgħidilna jien se nibatilkom id-difensur dak li f'dawn il-momenti tal-ħajja sejjer imexxikom. U għalhekk eżies, kull meta aħna nieħdu deċiżjoni tajba, nagħmlu xi ħaġa tajba, nagħmlu xi ħaġa sabiħa, niġu imnebħin, hemmhekk huwa l-Ispirtu ta' Alla li qiegħed imexxik. U nixtieq ngħid kelma lilkom eżies ħaddiema tal-Florjana Home. Kemm tagħmluh intom dan? Dan ix-xogħol tad-difensur moddi lilkom. Kemm il-darba intom bil-mod ta' kif tkellem anzjan, bil-mod ta' kif tikkura persuna, kol kemm aħna, il-mod ta' kif insellmu l-xulxejn. Aħna bniedem nerfawh, aħna bil-Malti jngħidu għalli kelma u refetni. Għalli kelma u moħħi ddawwal, qalbi jimtliet. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Din hija eżies għalhekk aħna kollha kemm aħna għandna bżonn l-Ispirtu Santu biex inħalluh imexxina biex aħna b'kull ħaġa żgħira li nagħmlu inkunu kapaċi anke indawlu, immexxu, inwensu, infarġu u ngħinu lill-oħrajn. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja biex dejjem aħna nsiru nixbħu lill-mulej Ġesu u dejjem inkomplu nsiru għaddejja ta' xulxejn. Ħuti eżies jew nersqu b'fiduċja lejn il-Missier u nitolbuh tassew jibgħat fuqna id-difensur l-Ispirtu tiegħu biex iwassalna għal verità kollha tal-imħabba vera. Ngħidu flimkien xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek
xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek biex l-Ispirtu jagħti l-qawwa lil kull nisrani fil-ġlieda tiegħu kontra il-ħażen nitolbu. Xerret fuqna mulej il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek biex is-soċjetà tagħna tiġi mħarsa minn kull kriminalità u fl-istess ħin issir ġustizzja ħalli jieqfu il-gwerer u l-bniedem jgħix fil-paċi mixtieqa nitolbu. Nitolbuk mulej biex ixxerret fuqna il-grazzja tal-Ispirtu tiegħek ħalli jkompli jmexxina biex aħna wkoll inkunu ta' sosten u għajnuna għal xulxin. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija nitolbuk mulej biex tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li jkunu verament familji li fihom tinħass l-imħabba vera, l-għajnuna, il-fedeltà, il-maħfra. Fl-istess ħin nitolbuk għal morda kollha tagħna. Għamel li dejjem huma isibu min jikkurawhom u jieħu ħsiebhom u jurihom imħabbtu. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Għaddisna missier bil-faraġ tal-Ispirtu tiegħek biex aħna wkoll imsoffijin mid-dem ta' Kristu niksbu il-grazzja tas-sliem u nsiru messaġġiera tal-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Semmo friġ l-altar tiegħek, għalja ta' ferħ ta' għadna ħaġa waħda miegħek. Miġbura f'talba ħirqana ġieli jistħoqlok hawn nagħtu. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-mistieri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u jgħidu bla qiegħda Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja.
Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu joristi. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nallu lil-mulej. An ersku uddimu bil-fer vita mafalna, kananu an jaġdida lil-sidi sema u bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nagħnu lil-mulej. Jifirqu l-muntani, jifirqu s-siġar kollha, jifirqu l-art wis-seba bil-kobor tal-mulej. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nagħnu lil-mulej. Jisebbu lil-ismu la safar tal-erin, lil-ismu jisebbu l-kwikeb bil-fjuri tal-widin. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nagħnu lil-mulej. Ħanannu fuq l-arba is-seb tal-qawwa tiegħu, ħanfaħru l-kobor tal-Alla mal-kanta lil-lin. La bil-fer inkantaw, an jatarat il-ħajr nagħnu lil-mulej. Imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sema disnijek. Alleluja, alleluja. Kint li laqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sema disnijek.
nitolbu. Isma' talbna mulej u biex bil-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima l-qaddisa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna meħtieġa f'din il-ħajja u ħejjuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Kif nagħmlu kuljum ngħidu dawn it-tliet avvamarijiet li l-Madonna ta' Pino talbet lil Karm Nigrima biex ngħiduhom f'ġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar. Tajjeb infakkarkom li propju għada jaħbad il-100 anniversarju mill-mewt ta' Karm Nigrima. U għalhekk il-lejla fid-dar tagħha mill-10 ta' bil-lejl sal-5 ta' filgħodu sejjer ikun hemm il-lejl adorazzjoni. Inħeġġiġkom biex issibu xi ftit mumenti u tmorru hemmhekk taduraw il-Mulej Ġesu fiskiet ta' din id-dar qaddisa. Imbagħad għada fil-għaxija, fis-7 ta' filgħaxija, jibda pellegrinaġġ mixja ta' fidi mill-Knisja tal-Arb lejn dan is-santwarju fejn ikun hemm waqfa wkoll qasira quddiem id-dar ta' Karmni, jitpoġġew bukketti tal-wart minn kull parroċċa, imbagħad meta naslu hawnhekk l-isqof ta' Għawdex imexxi konċelebrazzjoni. U għalhekk ejjew ngħiduhom flimkien partikolarment hekk illum niftakru f'dawk kollha li jduru bl-anzjani tagħna, bil-morda tagħna, fid-djar u fil-sptarijiet. U għalhekk ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewwa ta' Mejju, l-om tagħna Marija, o kemm jidoq lejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama.